Prinċipju, ġber. Ekku, anke jekk nibdew. B'xaġa eżempju sempliċi ħafna x'inħobb infihem vera b'mod prattiku. Kieku ngħidlek Karl, għandek dan il-mobile u tista' tużah fix-xejn trid. Jew inkella ngħidlek Karl, għandek dan il-mobile imma ħadd tużah pereżempju bejn is-6 u 8 ta' filgħaxija. Meta inti l-aktar li ħadd apprezzah, meta tista' tużah fix-xejn trid u iwa x'kien irrid intektek jew x'kien irrid nibgħat messaġġ. Jew f'dak il-mument li tajt issa dawn l-unika satej li nista' nużah, meta l-aktar li ħadd apprezzah li tgħid kemm jien looking forward għalih jew kemm nixtieq jew kemm għandi bżonn li nużah, liema minnhom? Li għandek ftit ħin. Għandek ftit ħin. Mela jekk aħna Disciplina. Disciplina, hemm sejħa disciplina kif qed tgħid Atif, grazzi, xina ħawat fl-ismi. U għallek Matthew, jesu oġbitni. Għadik, fil-fat ismi jistaw xie Matthew, xie Latin, xie ħagġu, ta' edin. Iġifiri, anka emmek biss, jekk aħna nitalmu naprezzaw li najdu isma' il-ħin tal-ikel, jina ħanikol fix ħin jiena inkun għal-kwiet, per eżempju, kif nitkellmu ħafna drabina u inti, il-sistema tal-intermittent fasting fej jidħol il-kontroll tax-xaħam u anka s-saħħa. Normalment biex nagħmlu approċċ prattiku li huwa differenti minn mod reliġjuż huwa li inti tikkontrolla fiex ħin tiekol li tajt isma' pereżempju qabel nofsinhar kċina magħluqa wara 8 filgħaxija kċina magħluqa. Għax hekk jien għandi gwida mhux nimxi bla ptit jew nimxi pereżempju skjaf tal-ħin għaddew satej jrid nikol bil-fors, meta jien għandi ħin iddedikat għall-ikel. U dej għal-menġi li semmejni għadi, niprofaw nażlu ħin, Karl. Illi per eżempju qed niklu ma tal-familja. Kemm nipreferi jien ħanpoġġija fuqi, illi per eżempju jekk ħanikol magħkom it-tlieta u mhux waħdi. Mela jekk jien għandi l-għażla, jekk jien għandi programm, għandi sistema ta' fiex ħanikol. Ħanikol fiex jien għal-kwiet u forsi anka ma tal-familja, ma sħabi. Għax dak ħatejna biex napprezzaw aktar l-ikel. Kif nafu u kif semma anka Atif, illi inti awtomatikament iktar ma għandek abbundanza, għax għal-grazzja tal-la, pajjiżna per eżempju għandna l-abbundanza, hemm iktar lok ta' ħela. Mela jekk jiena naf li jisma' għandi ammont kontrollat ta' ikel. U għalfejn qed nikkontrollah, għax naflek ħanikol iż-żejjed, ħaneħxin. U kif semmejt tajjeb inti, ix-xaħam żejjed ħajżid ir-riskju ta' pressjoni, diabete, mar tal-qalb, barra minn fuq anke ċertu kanċer. Plus illi apparti li aħna egoistikament irridu nħsib tagħna nfusna, ħanieħdu ħsieb tagħna nfusna wkoll għax inħobbu li tal-familja. Jekk jiena issa sirt peace fuq il-familja għax tfajt il-ġebla fuq saqajja, għax bqajt niekol illum bil-kemm niflaħna meż-żewġ passi, bil-kemm nista' nitbaxxa naqfel il-lazz, mhux qed naffettwa lil tal-familja. Mela l-imħabba li qed nuri lili hija mod ukoll kif qed nuri imħabba lil tal-familja. U eżempju ovvju huwa illi għan nikkontrolla kemm niekol u anke għaliex le fiex ħin ħaniklu dak l-ikel biex anke jgħinni mentalment u